Illum ħanamlu riċetta tal-putina u s-saħlu rikom wieħed x'inhuma l-ingredienti li għandna. Għandna it-trat ta' ċokolata, għandna l-ġam, għandna l-ġellews, għandna l-bajt, għandna l-lews, għandna s-cinnamon u l-mixed spice, għandna l-żbik, għandna l-butin, għandna l-ispirtu, għandna l-rum hawnhekk, għandna l-biċċiet ta' ċokolata, lumi u l-arinġ maħkuk, ġus tal-arinġa u tfajt il-vanilla ġo fih ukoll, il-vanilla pot, għandna t-zokkor, għandna trab tal-lews u għandna ċirasa u għandna l-konfettura. U ovvjament hawnhekk bħalma taraw għandna l-box li xarrabtu satej qabel fil-ħalib u mbagħad taf qafastu neħħejtu l-likwidu li kien hemm u qiegħed hawnhekk. U ngħidkom l-ingredienti kollha li nnużaw, issa nibdew biex inkomplu riċetta billi nibdew nitfgħu it-zokkor u nħaltuh mal-hops. Nħaltuh sewwa, dejjem nħaltuh sewwa. Il-larinġ u l-vanilla u dejjem kull ma tantfgħu l-affarijiet dejjem inħaltu sewwa u naraw li ġi inkorporat sewwa mal-ingredjenti l-oħra. Tal-lews dejjem nitfgħu u nħaltu sewwa. Ta' ċokolata. U nerġgħu nħaltu sewwa mat-taħlita li dejjem inħaltuha sewwa ħalli jkollna riċetta tajba. U jkollna l-affarijiet qed jitħaltu sewwa ma' xulxin. L-ġam. L-arinġ u l-lumi maħkuk, tfgħu ukoll. Dejjem importanti li inħaltu l-affarijiet li nitfgħu nikkorporawhom ma' l-affarijiet li jkunu tfajna qabel. Ċokolata, nistgħu nitfgħu wkoll il-mixed spice u cinnamon, kannella u nerġgħu inħaltu sewwa. L-ispirtu, il-rum, għandna ċ-ċirasa u l-konfettura.
U nerġgħu inħaltu. Għanna s-sultana. Skużawnek l-ewwel tilkom sbik. U nerġgħu nħaltu kollox flimkien sewwa. Naqalhom mill-qiegħ ħalli it-taħlita tkun omogenja, jkollna taħlita tajba u sabiħa. Faw il-ġellews. Faw il-lews. Issa din riċetta rikka ħafna. Issa minn ikun jagħmel xi ħaġa forsi ma tiġix tiswa daqshekk flus. Jista' wkoll ovvjament jekk ma tix titfal l-lews ma titfalix lews, jekk ma tix titfal ċirasa ma titfalix ċirasa mhux ħadd tiġi ħażina. Però ovvjament bħala nintaraw din hija riċetta rikka ħafna. Għandna il-butik li jien dewwibtu ftit. U hawnhekk għandna il-bajt ukoll. Inħaltu sewwa u hekk ikollna r-riċetta lesta. L-importanti li nkorporaw kollox sewwa ġo taħlita tagħna. Nħaltuha sewwa. Naqalgħu mill-qiegħ u ninkorporaw lejn nofs, mill-ġenb u ninkorporaw lejn nofs. Mill-ġenb u ninkorporaw lejn nofs, mill-qiegħ u ndawru, mill-qiegħ u ndawru biex ikollna taħlita omogenja. Ħadtu naqra u hekk bħalma qegħdin taraw għandna t-taħlita lesta. Issa jiena qabel ma bdejna il-programm. Bdejt ġiex forom, tlibtom bil-butik u issa nitfaħħom ġo fihom biex ikunu t-tlet fawasilu. Da bejwa ieħor jieħdu qisu xi 3 kwarti, ovvjament mhux kull forn isajjar l-istess, allura tittoqgħod attent kulħadd ikun jaf il-forn tiegħu kif isajjar. Li bejwa ieħor tieħu xi 3 kwarti biex issir. Għandna forma waħda u issa hawnhekk ħanimlew forma oħra. Se tista' sservi kemm kiesħa forsi naqra skuna. Tkun kemm skuna tiġi tajba wkoll isservi naqra skuna. Niftaħ il-forn u nitfaħħa ssir għal 3 kwarti temperatura ta' 80 degree centigrade. Issa mlejna il-forom li qabel tibnihom bil-butik u mlejnihom kważi sa fuq. Issa nfgħu fil-forn. Kif tiġi tilkom ieħor dawn jieħdu 3 kwarti biex isir temperatura ta' 80. Issa bdew ftit iktar minn siegħa, daħal ftit iktar minn siegħa biex ikunu kemm li allura ħadu naqra iżjed nagħt. Noħorġuhom ġew l-forn. Ħanagħmel ħanaħdem waħda fuq platt biex inkunu nistgħu nżejnuha. Però ovvjament inti jekk tkun irdaq
ħalli tiksab sewwa qabel ma ċċaqlaqa minn ġol forn. Mela ħanagħmel jien għandna din biċċa plastik fil-wiċċ. Hawnhekk għandna l-icing. Nferrex fuq din. Innaħħeb il-galbu. U hekk tiġi mżejna l-icing sugar. Nagħmluha biex tgħin l-arinġ. Hawnhekk għamluna l-arinġa għawnek fil-ġem biex nkunu zajilna il-budin. Tarawa, hija riċetta faċli u barra minnek qed tuża l-affarijiet li kelli bid-dar fl-oħar mejtom u żajthom u ġbarthom għal-budin. Nirringrazzjak.